Wieħed mill-punti ewlenin ta' diskussjoni fl-elezzjoni ġenerali 2026 kien il-prestazzjoni qawwija ta' diversi kandidati nisa li rappreżentaw lil partiti vari. U hekk kif il-Partit Laburista kiteb l-istorja beraba rebħa elettorali konsekuttiva tiegħu. Il-kandidati nisa wkoll irreġistraw kisba sinifikanti u għal-numru minnhom kisbu ammonti kbar ta' voti fuq diversi distretti biex ġew eletti u se jagħmlu parti minn rekord ta' rappreżentazzjoni femminili. Qatt fl-istorja politika nazzjonali ma kien hemm xi leġislatura li rata li ammonti ta' nisa eletti u li mistennija jiżdiedu fil-proċessi li fadal biex jiġu stabbiliti l-membri eletti kollha li se jservu bħala onorevoli għażmien li ġej. Fl-elezzjoni li ntemmet fi tmiem il-ġimgħa diġà kien hemm 10 nisa miż-żewġ partiti politiċi ewlenin li ġew eletti bħala deputati parlamentari. Dan meta fl-elezzjoni ġenerali tal-2022 kienu 4 biss li ġew eletti mill-ewwel skont il-proċess ta' single transferable vote. Sissa nafu li għal-Partit Laburista ġew eletti Miriam Dalli, Giulia Farrugia, Rozien Kutajjar, Alison Zerafa Civelli u Alicia Buġija Sajt li l-kol kellhom riżultati pożittivi. Għal-Partit Nazzjonalista ġew eletti Graziella Gallia, Paola Mifsud Bonnici, Rebecca Borg, Yves Borg Bonello u Ġenisa Bela Ketkuti. Dan l-ammont ta' deputati nisa għadu mhux finali la darba fadal l-istadju ta' elezzjonijiet każwali wara li jiġu ċeduti id-distretti mill-kandidati eletti minn żewġ distretti u allura jridu jċedu wieħed. Hemm 8 kandidati ġew eletti minn żewġ distretti għal daqstant irid ikun hemm 8 kandidati oħrajn li jieħdu dawn is-siġġijiet bil-possibilità ta' iżjed nisa. Minn barra hekk eżatt wara tlestew l-elezzjonijiet każwali jrid jitħaddem il-mekkaniżmu tal-ġeneru biex tiżdied l-ugwaljanza bejn is-sessi fil-Parlament. Però biex dan jibda jitħaddem għad iridu jgħaddu diversi jiem la darba elezzjonijiet każwali waħedhom ma jistax isiru qabel 12 ġurnata minn dun ħareġ rid ġdid mill-President tar-Repubblika. Fil-fatt, meta kandidati eletti minn żewġ distretti jċedu wieħed mis-siġġijiet u jinformaw kollha l-iskrivant tal-Kamra tad-Deputati u tiġi informata President ta' Malta, il-Kummissjoni Elettorali trid fi żmien 5 ijiem toħroġ avviż fil-Gazzetta tal-Gvern biex tinforma li se jsiru elezzjonijiet każwali biex jimtlew il-postijiet battala u tibda tilqa' nominazzjonijiet ta' dawk mhux eletti. Iċ-ċans biex dawn japplikaw ukoll jieħu 5 ijiem oħra waqt li jkun hemm jumejn addizzjonali biex isir il-verifiki kollha relatati mill-Kummissjoni Elettorali. Kif jiġu eletti it-8 deputati ġodda, allura jkun jista' jidħol fis-seħħ il-mekkaniżmu tal-ġeneru li jintroduċa bħala miżura temporanja l-Gvern Laburista. Dan effettivament isir fi ftit ħin biex finalment ikun kompost il-Parlament. Il-proċedura korrettiva li f'din l-elezzjoni jista' jidher iżjed kemm kien effettiv se jwassal għal akbar ammont ta' nisa fil-Parlament bl-akbar viżibilità fl-ogħla pjattaforma politika fil-pajjiż.